Il-Professur Joe Frigieri, grazzi ħafna tal-ilqajt l-istedina tagħna l din l-intervista. Grazzi ħafna tal-istedina. Se nibda biex nistaqsik għalik x'inhi l-letteratura? Mela, il-letteratura jiena nħobb naqsama kif tinqasam tradizzjonalment. Jiġifieri għandek il-poeżija, u mbagħad għandek il-proża, jiġifieri ir-romanzi u n-novelli, short stories bl-Ingliż, u għandek ukoll it-teatru, id-drammi. Issa aħna nistgħu nitkellmu fuq kull waħda minn dawn id-diviżjonijiet ta' x'inhi l-letteratura. Nibdew pereżempju mill-poeżija. Il-poeżija diffiċli ħafna tagħti definizzjoni tagħha. Kull min jipprova jagħti definizzjoni tagħha b'xi mod ikun qed jillimita. Però jien għalija waħda mill-affarijiet li l-iktar tolqotni fil-poeżija hija l-użu oriġinali tal-kelma. Jiena darba qrajt definizzjoni tal-poeżija li kienet tgħidlek il-poeżija tikkonsisti meta jkollok kelma li tiltaqa' ma' kelma oħra l-ewwel darba. U Seamus Heaney, il-poeta famuż Irlandiż li kien fl-1995 rebaħ il-Premju Nobel għal-letteratura, iddefinixxa l-poeżija bħala language in orbit. Il-lingwa fl-orbita. U Jorge Luis Borges, il-kittib liħor il-famuż kittib Arġentin, jgħidlek tippruvax tiddefinija l-poeżija x'tkun qed tillimita. M'hemmx definizzjoni li l-poeżija ma tillimitajiex, tkun qed tirriduċiha b'xi mod. U mbagħad għandek il-Marianne Moore li hija poetessa Amerikana, poeta Amerikana, illi tgħidlek tiddefinixxi l-poeżija, insomma, ma tagħtix definizzjoni fis-sens ta' definizzjoni xjentifika tagħha, imma dejjem isek meta tgħid xi ħaġa fuq il-poeżija trid tuża il-poeżija biex titkellem fuqha. Marianne Moore tgħidlek hija l-arti li toħloq ġonna immaġinarji biżrinċijiet ta' veru. U jiena nara li hemm ħafna verità f'din. Ġifieri anki Coleridge pereżempju, the best words in the best order. U Gerald Manley Hopkins li jgħidlek fil-poeżija il-ħoss tal-kelma huwa importanti kważi iktar mit-tifsira tal-kelma. U dawn huma kollha fil-fema tiegħi ishom speċi ta' definizzjonijiet li mhumiex veru definizzjonijiet, imma li jitfgħu dawl fuq il-poeżija. Issa meta niġu għal ġeneri l-oħra tal-letteratura jkollna ċans ngħidu xi ħaġa dwarhom ukoll. Imma lija jekk nieqfu biex nitkellmu biss fuq il-poeżija, jiena lija dejjem fil-poeżija tiegħi għall-inqas infittex li jkun hemm ċerta mużikalità. Għaliex inti meta tara poeżija għalkemm ma tistax tiddefinija mill-ewwel tgħid imma di poeżija, għax l-użu tal-kliem fil-poeżija huwa differenti mill-użu tal-kliem fil-ħajja ordinarja, fil-ħajja ta' kuljum, fejn naf għandek il-metafora, għandek ir-rima, għandek ir-ritmu. Nuża ħafna metafori jew tixbiħat jew xbiħat jekk titgħidilhom hekk min-natura. U min-natura li jiena niftakar u niftakara sew fit-tfuliti jiena l-ewwel 30 sena ta' ħajti għaddejthom ħallija. Allura niftakar ir-raħal kif kien, dari bil-ġonna, bil-fwieħa taż-żgħar tal-Larinġ tal-Lumi, Sant Anton fejn kien jieħodna missieri kull nhar ta' Ħadd. Allura ħafna jgħidu li l-poeżija tiegħi hija poeżija tal-ambjent, għaliex verament nispira ruħi ħafna mill-ambjent naturali u anke mill-ambjent storiku illi trabbejt fih. Jiena ngħid illi il-poeżija tiegħi jekk tneħħilha dawn ir-referenzi għall-kwiekeb, għall-qamar, għall-fjuri, għall-ambjent naturali u anke għall-ambjent storiku ma tibqax poeżija. Jekk tieħu dram, pereżempju, nieħdu Hamlet. L-interpretazzjoni ta' Hamlet dvarja minn kritiku għal ieħor. Dan tista' tagħti ħafna interpretazzjonijiet. U min jgħidlek li d-dram, l-qofol tad-dram huwa dwar dal-karattru li ma jasalx biex jiddeċiedi.
U mbagħad hemm min jgħidlek jista' jkun li f'Hamletu hemm ukoll il-kumpless ta' Edipu minħabba dik ix-xena twila li għandu mommu meta Polonius ikun qed jissemma minn wara l-purtiera, minn wara l-aras, insomma, u dana jinduna li hemm xi ħadd u jinfdu joqtlu. Jiġifieri dawn huma kollha mistoqsijiet illi meta taqra l-letteratura x'inti tistaqsini mistoqsija ġenerika ħafna x'in il-letteratura. Il-letteratura tirrendi ruħha għal ħafna interpretazzjonijiet u dik hija il-ħaġa sabiħa tagħha, kemm poeżija, kemm dram, kemm anki romanz jew novella. Dil-poeżija ktibta dis-sena, anzi, is-sena li għaddiet, Marzu 2020, u x'hekk tiġi, fil-bidu tal-pandemija, fil-bidu tal-imxija. Poeżija qasira għadha kemm ġiet ippubblikata f'antoloġija. Is-siġra ta' Ġuda libset il-vjola u warbet il-bjuda is-siġra tal-lews, ma ġembhom f'xemx debjiena ħarġet il-blanzuni ir-rummiena. Kif tażel li ma' ġeneru se tikteb u forsi li mu l-ġeneru preferut tiegħek jew li tħossok l-aktar komdu tiktbu? Ara jiena l-ewwel ma bdejt nikteb poeżija. Jiena ma kontx wieħed mill-fundaturi tal-moviment aw mill-letterarju, għax meta twaqqaf dak il-moviment jiena kont qed nistudja mill-għani. Ma meta ġejt lura sirt membru attiv ġo fih. F'dawn l-antoloġiji li ħarġu dak iż-żmien, jiena kont ipparteċipajt bħala poeta f'dawk l-antoloġiji. Imbagħad bdejt. Skużani ħawqfek, dak kien l-ewwel żmien meta bdejt tikteb il-poeżija u kont tikteb minn qabel. Naħseb li dak kien l-ewwel żmien li jiena niftakar fejn ktibt poeżija li tista' insomma meta tħares lura tajt ma kienx ħażina. Għax dak li tkun għamilt qabel tkun isek qed titħarreġ biss fis-sena tal-kitba imma ma jkollokx dik l-ispirazzjoni li mbagħad tiġi biż-żmien. Biex inti tikteb il-poeżija jew biex inti tikteb dram, jew anki novella, trid tkun rajt poeżiji qabel għall-inqas fil-każ tiegħi ekku. Trid tkun rajt drammi qabel, jiena l-ewwel iddiriġejt id-drammi qabel bdejt niktibhom. Żgur għax meta ġejt lura minn Milan kont għamilt l-ewwel dram Proċess il-Ġesu, maqlub għal-Malti, sar il-Manuel sar l-Istitut Kattoliku mbagħad għamilli ħanki Għawdex u kien kast enormi u b'ħafna minn dawk l-atturi li ħdimt magħhom l-ewwel darba hemmhekk bqajt naħdem magħhom anki fi drammi oħra. Ma da biex ngħidlek li l-ewwel kont nidderieġi drammi, pereżempju għall-MADC f'Sant Anton iddiriġejt 8 drammi ta' Shakespeare, 8. Kont minn tal-ewwel Maltin li ddirġew f'Sant Anton. Mbagħad għall-atturi ta' Carmena Zoppardi, minn barra l-libt għal-Malti xi drammi, diriġejt ukoll drammi hemmhekk. Tennessee Williams, pereżempju, Street Car Named Desire, jew Chekhov, It's Vanya, Paul Schwireb u Ninette Mikallef. U oħrajn l-ewwel ktibt drammi osra, forsi jieħdu nofsija 3/4 biex jinħadmu. Imbagħad ktibt ukoll drammi twal. Għandi 5 drammi twal. Mid-Djarju ta' Sara, kien l-ewwel wieħed, dram twil. Imbagħad kelli tkun darb'oħra Michelangelo, Trappisti, Caravaggio, meta tiftaħ l-inkjesta, l-Anja ta' Ċinju. Meta tikteb dramma lura fuq karattru storiku, tħoss il-libertà, għandek il-libertà li tikteb li tixtieq dwaru, jew tħoss ċerta pressjoni peress li dan huwa xi ħadd li verament eżista li iżżomm lilek innifsek milli tikteb ċerti affarijiet? Ekku. Il-qafas ta' dram jekk hu dram fuq karattru storiku irid jirrifletti l-istorja tal-karattru li jkun, irid jirrispetta il-fatti ma tistax tawwiġhom u tqedhom kif trid.
Però il-qafas trid tibnih int, ix-xeni trid tagħmilhom int. Għaliex il-ħajja fiha nfisha, anki l-ħajja ta' dawn il-karattri li semmejna, Caravaggio, Michelangelo, Sokrate fil-Kastalanja ta' Ċinju, ma jiex fil-forma drammatika li t-tijom int, għax il-ħajja għatma ikolla dik l-istruttura ta' dram, inti trid timponi dik l-istruttura fuq dak il-materjal li għandek qudiemek, imma dik l-istruttura trid tagħmilha int. Ħalli ngħidlek pereżempju fid-dram tkun darb'oħra Michelangelo. Jiena użajt studio tat-televiżjoni li bih jew permezz tiegħu jisiru kollegamenti ta' parsi, insomma, diretti ma' Firenze ta' żmien Michelangelo. Minn dan l-istudio l-lum, televizjoni l-lum, inti tagħmel dawn il-kollegamenti u ġib dak li ġara dakinhar isu qed jiġri l-lum fuq il-palk quddiemek. Senti dil-ħaġa, solament hija biss sforz l-immaġinazzjoni. U n-nies l-oħra li jidħlu bħala karattri f'dan id-dram kienu maħluqin minni. Michelangelo maħluqtux jien, imma l-karattri l-oħra li jidħlu fih da dram, li kienu kol dram f'nofs kontroversja, għaliex kien sar meta il-pjanti li kien għamel, li kien sottometta l-ewwel darba Renzo Piano biex isir teatru ġdid fil-post fej kien hemm it-teatru Real, dawka ma kienux saru, ma kienux inħadmu, kienet nħolqot kontroversja, min jgħid li xtaqu li jkun eżatt kif kien qabel, min jgħid ħaġa u min jgħid oħra, u dawk il-pjanti jew il-pjanijiet ta' Renzo Piano kienu tqedu fuq l-iskaffa. U jiena dak il-dram semmejtu tkun darb'oħra Michelangelo kien qisu dram profetiku. Għax veru reġgħu talbu lil Renzo Piano biex jagħmel il-pjanijiet għad-daħla tal-belt, u mbagħad kellu jagħmel il-pjanijiet għall-Parlament, però ma sarx it-teatru li kien ippjana hu. Imma jiġifieri dik hija l-mistoqsija, inti għandek il-karattru storiku tipprova kemm jista' jkun turi rispett għal ġrajja storika, imma mbagħad fl-istess ħin hemm ħafna iktar lok u spazju għall-immaġinazzjoni. U la darba qegħdin insemmu t-teatru mistoqsija ftit ġenerali, imma x'ħiliet għandu jkollok għall-kitba tat-teatru? Għara dina mistoqsija interessanti, għax l-ewwel trattat serju fuq it-teatru biex ngħidlek l-ewwel manwal ta' kif għandu jinkiteb dram tajjeb, kitbu Aristotile fil-poetika fis-seklu 4 qabel Kristu. U dawk l-istruzzjonijiet li għati hemm għadhom validi sal-lum. Da jagħti 6 ingredienti li huma importanti meta tiġi biex tikteb dram, l-ewwel il-plott, imbagħad il-karattru, imbagħad il-lingwa, imbagħad il-ħsieb, imbagħad l-ispettaklu, u mbagħad il-mużika u s-sfejn u l-kant. Għadhom jgħoddu sal-lum, jiġifieri il-ħiliet marbutin ma' dawk is-6 elementi. Biex inti tikteb dram tajjeb, irid ikollok storja tajba. U l-plott Aristotele jagħtiha l-ikbar importanza. L-ewwel il-plott u mbagħad il-karattru. L-iktar żewġ elementi importanti, imma l-plott iktar importanti. Allura inti meta titkellem fuq il-ħiliet ta' min irid jikteb dram, l-ewwel irid ikollok storja. U din l-istorja jrid ikollha bidu nofs u tmiem, tkun taf fejn sejra, insomma. Għalija personalment li ktibt 5 drammi twal u oħrajn osra, u iktar diffiċli nikteb dram li nikteb poeżija. Xi wħud jgħidulek iva, ma għalija hekk u iktar diffiċli nikteb dram li nikteb short story, novella. Incidentalment minn barra dawk id-drammi li semmejtlek, jiena kont ktibt ukoll 18 il-dramm qasir, sketches tista' tgħidilhom għat-tfal u żgħażagħ. 5 tfal miġburin taħt anki kienu ħarġu ktieb separat għalihom it-tulipan l-iswed, imma mbagħad kien hemm ukoll drammi oħra li jiena kont ktibt apposta għal Teresa l-mara tiegħi, illi kienet tiddiriġihom fis-soirée li kienu jagħmlu l-Ġiżwiti San Luigi
Fejn ikollhom din is-serata, fejn ikollhom kant, qari ta' poeżija sfejn, u kienu wkoll jagħmlu dan l-sketch. U dawn l-sketches jiena, daw id-drammi osra, kont ktibtom apposta għall-età tal-istudenti, ġifieri għaż-żgħażagħ. Mhux żgħażagħ jagħmlu l-parti ta' xieħ jew ta' karattru li laqqas biss. Speċifikament għalihom. Kienu miktubin speċifikament għalihom f'sitwazzjonijiet li huma jistgħu jirrelataw magħhom, jistgħu jidentifikaw magħhom għalkemm ikunu sitwazzjonijiet inventati għax bħal matlek qabel inti trid toħloq, inti trid tivvinta. Allura, ma tistax tajt imma di fej ġrat meta ġrat, ikun l-awtur li jiddeċiedi. Qed niddiskutu t-teatru semmejna anke l-poeżija fil-bidu, però inti wkoll magħruf għan-novelli li tikteb anke riċentement ħriġt ġabriet ta' novelli u nafuk ukoll bħala l-kittieb tal-istejjer magħrufin tar-Roni. X'tgħidilna fuq il-kitba tal-proża b'differenza mill-kitba tal-poeżija u l-kitba tat-teatru? U n-novelli partikolarment. Ħafna drabi meta jitkellmu fuq in-novelli tiegħi semmu lejjem l-ewwel l-istejjer tar-Roni. Naf għaliex jibdew b'dawk għaliex probabbilment kienu l-iktar żewġ ġabriet ta' novelli li ktibt jien li kienu popolari. U kienu popolari anki minħabba li kien għamel il-cartoons għal-jom Stephen Bonello u kienu popolari wkoll għaliex kienu novelli umoristiċi. U dana kien Father Joe Borch li kien ħajjar niktibhom, kellu gazzetta dak iż-żmien kien l-editur tagħha kien jisimha l-Ġens u kien qalli titbinna novella fil-ġimgħa. U l-dan il-famuż karattru, ir-Roni, xħettu fl-ambjenti tipiċi Maltin. Allura id-dar, fuq ix-xogħol, fit-triq, mal-ħbieb, u minħabba li l-qatt dawn l-aspetti differenti, varji, tal-ħajja Maltija, naħseb kienu saru popolari. Ħafna drabi l-istudenti jieħdu l-impressjoni li l-letteratura hija xi ħaġa ta' dwejja. Allura sabu dal-mezz dawn l-istejjer li kienu jieħdu gost bihom, kienu jieħdu pjaċir meta jiġu biex jagħmluhom fil-lezzjoni tal-Malti. Imbagħad waraw naturalment jiena ktibt ġabriet oħra ta' novelli, anki meta ktibt ħrejjef għal żmienna fl-istil tal-realizmu maġiku, ukoll kienu twildu b'dak il-mod. Kien hemm xi ħadd li ħajjarni biex nibda nikteb għal gazzetta oħra lokali darba fil-ġimgħa, twildu b'dak il-mod. Wara dawk ktibt dawn l-erba' ġabriet ta' novelli li ħarġuli il-kajt, għaliex kieku ma kienux huma ma kontx niktibhom lanqas, u nqraw f'diversi stazzjonijiet tar-radju, nismagħhom jgħidu il-Gżira l-Bajda, il-Fira tal-Fuħħar u Widnet il-Baħar, l-aħħar ktieb li għadu kemm ħareġ issa. L-ewwel ġabra kienu ġie anki tradott għall-Ingliż straight to the point. Kont qed ngħidlek li jiena kif diġà tajtek indikazzjoni, inkun irrid inkun naf li dak li qed nikteb se jiġi ppubblikat, m'inhiex wieħed minn dawk l-awturi li jiktbu għall-kexxun. Sewa, u ħanbiddel daqsxejn id-diskors issa, inti filosfu ewlieni Malti wkoll għandek in-Nisġa tal-ħsieb 3 volumi jekk mhux sejra żball u x'hekk. X'impatt kellha l-filosofija, inti professur ukoll tal-filosofija, x'impatt kellha l-filosofija fuq il-kitbiet letterarji tiegħek? Ħalli ngħidu li jiena minn barra li ktibt naturalment x-xogħol li nistgħu nsejħulu filosofiku bl-Ingliż, bit-Taljan, ktibt ukoll l-ewwel storja tal-filosofija bil-Malti. U dik kien ħajjarni ħafna biex niktibha il-kuġin tiegħi Oliver Friġġieri. Għaliex dawn kont għamilthom programmi fuq ir-radju u kien jismagħhom, darba kitib li ittra fl-10 u kwart l-10 u nofs ta' billej, ittra ta' żewġ faċċati u kien qalli iktibhom. Diffiċli ħafna tgħaddi bħala mistoqsija. Ara, ktibt żgur dram li kellu bħala suġġett il-Sokrate, tajjeb li kien wieħed mill-filosofi l-kbar tal-qedem. Meta qed tistaqsini niftakar li hemm novella waħda li fuq hekk insomma li tiddiskuti lil Roland Barthes, imma dik hija waħda dik hija eċċezzjoni għaliex il-protagonisti hemmhekk kienu qed jgħalmu
jew jistudjaw il-filosofija. Imma dik hija eċċezzjoni. Il-karattri l-oħra mhumiex karattri filosofiċi. Iżvieri issa jekk hemm xi ħadd li jrid jagħmel analiżi filosofika ta' dak li ktib jien fid-drammi, fil-poeżija, fir-romanzi, skużawni, fin-novelli, romanz għadni ma ktibx, fin-novelli u jrid jagħmel studju filosofiku tagħhom jagħmelu. Imma jiena ma naħsibx li nista' ngħid li jiena ispirat minn karattri li huma purament filosofiċi. Il-karattri tiegħi huma minn kull sfera tal-ħajja. U l-ambjenti tiegħi huma varji għall-aħħar. U mundani ħafna l-ambjenti tiegħi mhumiex huma ambjenti ta' kuljum, ambjenti li tintaqa' magħhom fejn l-università, f'kafè, f'bar, anki ġofiera, per eżempju, l-fiera tal-Fuħħar. Ġo dawn li bliet li semmejtlek, tista' issimhom kolli anki fejna f'kappella, fi knisja, u l-okkażjoni tista' tkun differenti. Veri ma naħsibx li nista' ngħid li jien għandi karattri li tista' sejħilhom filosofiċi per se. Imma min irid jagħmel analiżi jekk isib xi jgħid filosofikament fuq ix-xogħol tiegħi, min issa ngħidlu le. Hemm elementi autobiografiċi fil-kitbiet tiegħek? B'xi mod il-ħajja tal-awtur tista' bil-fors tirrifletti ruħha b'xi mod fil-kitba b'xi mod. Pereżempju mill-ambjenti li jiena kont fihom tallimt ħafna, tallimt fis-sens li spirajt ruħi minnhom. Jekk tistaqsini spirajt ruħi mill-ambjenti li kont fihom, ngħidlek iva. Ngħidlek iva li jekk jiena ktibt fejn naf fuq bar Pariġi u Brussell, kont hemm. Jekk jiena ktibt fuq Ateni, naf, kont hemm. U anki l-postijiet l-oħra li semmejt. Jekk ktibt fuq Casablanca, ma kontx Casablanca, ma dak huwa fuq il-film Casablanca, il-film klassiku Casablanca. Imma fejn naf, Budapest, kont hemm, jiġifieri naf preċiż l-ambjent x'inhu u kont l-imdina. Posti novelli oħra lanqas għandhom ambjent speċifiku, jiġifieri setgħu ġraw kullimkien, setgħu ġraw kullimkien. Imma kif naqbad ngħid, jiena naħseb illi bil-fors ikun hemm it-timbru tal-awtur fuq dak li qed jikteb, imma mhux bil-fors li inti tinterpreta dak kollu li qed jikteb b'mod li tgħid li dawn l-affarijiet li qed jikteb dwarhom ġraw lilu. Dil-poeżija jisimha Lajn fil-Misraħ u meħuda mill-ġabra Intervalli li kienu l-poeżiji li ktibt bejn l-1970 u l-1990. Lajn fil-Misraħ. Niftakar għajn fil-Misraħ li minna li l-maġiri jinżel fil-ħawt iċaqċaq u tfal wara l-iskola inniżlu ħalqhom magħha u meta jmorru tfal jinżlu la safar. Il-bieraħ mort il-Misraħ u l-għajn sibta magħluqa u l-ħawt kien niexef oxqox. La kien hemm tfal iwersqu biex jixorbu u la kien hemm asafar. Għalquha l-għajn fil-Misraħ u ma nnixxija li nixfet f'qalba, nixfet nixxija f'qalbi. Hemmhekk għandek din l-alliterazzjoni fl-aħħar żewġ linji għalquha l-għajn fil-Misraħ u ma nnixxija li nixfet f'qalba, nixfet nixxija f'qalbi. Semmejna li inti bdejt tikteb jew l-ewwel żmien li tiftakrek tikteb fi żmien moviment qawmi letterarji ġiet ngħidu sittinijiet, sebgħinijiet. Kif tħares lejn l-iżvilupp tal-letteratura Maltija minn dak iż-żmien mill-bidu tal-Moderniżmu Malti biex ngħidu hekk sal-lum il-ġurnata li inti għadek tikteb ukoll fil-fatt? Ma ninsewx dik il-qabża kbira fl-istil u fil-kontenut li saret permezz tal-moviment qawmi letterarju ngħidu fil-bidu tas snin 70 forsi anke naqra qabel. Ngħidlek jiena kont mal-ġenerazzjoni ta' wara dawk li bdew, ta' wara insomma, ma kontx wieħed mill-fundaturi ta' dak il-moviment.
Però minn dakinhar sal-lum bis-saħħa ta' dawk li jkunu fundaturi u bis-saħħa ta' nies bħal Mario Zoppardi, Viktor Ferik, qed insemmi tnej biss kienu taw spinta qawwija lejn il-pubblikazzjoni tal-Kotba bil-Malti bħalma kien ta' spinta qawwija għall-pubblikazzjoni tal-Kotba bil-Malti il-Klabb Kotba Maltin. Għaliex qabel snin 70 biex joħroġ klib xi ħadd, kien l-ewwel li tkun bniedem rinomat minn kif naqbad ngħid f'ċertu ċerkju ta' kittieba li kellhom qishom il-monopolju tal-kitba. Imma mbagħad saret din l-esplużjoni tal-pubblikazzjoni mis-snin 70 law u dik tat il-faċilità lil ħafna nies biex jibdew jiktbu. Allura kien hemm poeti ġodda, kien hemm ukoll dak iż-żmien Francis Ebeyer, kien hemm ukoll nies li jiktbu id-drammi u r-romanzi. Hemm iżjed poeti milli kittiba ta' romanzi u hemm iżjed poeti milli kittiba ta' drammi għal jitkellmu b'mod ġeneriku ġenerali biex ma nħallu il-barraħat. Qed tifhem? Naħseb li poeti Malta ħafna u poeżija hawn ukoll u anke ħafna poeti żgħar li qed jikbu llum. Imma, naturalment hawn ukoll min qed jikteb ir-romanzi u wkoll min qed jikteb short stories, ġifieri novelli, u l-att ta' kotba li qed jiġi pubblikat illum huwa ħafna ikbar fil-att minn dak li kien jiġi ppubblikat 50 sena ilu. Allura l-letteratura bekk żviluppat ukoll is-sena tal-pubblikazzjoni, id-dera tal-ktieb. Illum il-ktieb tqabblu ma' kull ktieb li joħroġ barra. Tajjeb, u l-aħħar mistoqsija, il-Malta li ngħixu fiha llum kif tara inbidlet? Aħna saret bidla kbira fil-mentalità tagħna l-Maltin meta ħadna l-indipendenza fl-1964. Hemmhekk ġabet bidla kbira fl-attitudni tagħna, fl-atteġġament tagħna ta' kif inħarsu lejn nfusna, ta' kif inħarsu lejn pajjiżna, ta' kif inħarsu lejn l-oħrajn. Anke permezz tal-internet, anke permezz ta' dan l-użu assolutament enormi li fetaħ orizzonti ġodda għan-nies li qegħdin illum għaż-żgħażagħ li dari ma kellhomx għaliex qabel ma vintaw l-internet, ħafna nies anke biex jagħmlu ftit riċerka pereżempju kien ikollhom imorru l-librerija biex jaqraw ktieb. Ma kienx daqshekk faċli. Illum l-Ingliż ngħidu at your fingertips, jiġifieri hemmhekk u ssib li trid fuq kull awtur li jeżisti llum, fuq kull awtur li qed jikteb illum, anke fuq kull ktieb li qed jinkiteb illum. Jiena nara li saret bidla kbira fis-soċjetà Maltija, ma naturalment dak huwa diskors soċjoloġiku li konna bżonn programm ħafna itwal u forsi hemm nies iktar kompetenti minni li jistgħu jagħmluh dak id-diskors. Grazzi ħafna tal-tweġibiet interessanti u ta' dak kollu li qsamt magħna llum. Nirringrazzja lilek.